B'investiment ta' 20 miljun euro il-ġimgħa d-dieħla se jinħarġu 3 pagamenti li minnhom se jgawdu ma' 62,000 familja. Dawn huma iċ-Children's Allowance, l-allowance għal tfal b'diżabilità u l-allowance supplementari. Dawn huma primarjament familji li għandhom tfal taħt is-16 sena, tfal b'diżabilità u dawk bidħul baxx inklużi persuni single jew koppji. Dan tħabbar waqt konferenza l-aħbarijiet li ġiet indirizzata mill-Ministru għall Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon. Is-Segretarju Permanenti fl-istess Ministeru Mark Musu spjega li l-allowance għat-tfal se jirċievuh kważi 42,000 familja blat ta' tfal li jaqbeż aktar minn 62,000. Dan qed isir b'investiment ta' 14 miljun u nofs euro. Mill-allowance għat-tfal b'diżabilità se jgawdu 2,245 familja. Dawn huma intitolati għal 30 euro fil-ġimgħa, kważi d-doppju ta' 10 snin ilu, b'investiment li jlaħħaq il-kważi miljun euro. Dwar l-allowance supplementari Musu spjega kif tali għajnuna tingħata lil dawk li għandhom dħul baxx u ma jirċevux Children's Allowance. Dan se jsir b'investiment ta' kważi 4 miljun euro u se jgawdu ftit aktar minn 20,000 benefiċjarju. Dawn igawdu minn benefiċċji oħrajn fosthom dak tal-benefiċċju addizzjonali tal-għoli tal-ħajja. Musu spjega kif kien hemm żieda qawwija fl-investiment fost oħrajn biż-żieda ta' 250 euro għal kull wild fiċ-Children's Allowance. Fl-aħħar snin rajna li tnaqsu l-allowance supplementari, dawk li jieħdu l-allowance supplementari, dawn naqsu waħda minħabba li żdied sostanzjalment id-dħul tal-familji Maltin u Għawġin u anke minħabba li naqset id-dipendenza soċjali u allura għandek inqas nies li jiddependu fuq dan it-tip ta' għajnuna bħala parti mill-lejxin tagħhom. Minnaħa l-oħra ma minkejja dan xorta komplejna nżiduh dan il-benefiċċju sabiex ikun tajnuna l-min verament għandu bżonnu. Minnaħa tiegħu il-Ministru Michael Falzon sostna kif dawn il-pagamenti isiru kull sena u jkunu skedati għal kif dan u investiment fis-soċjetà tagħna. U dawn huma kollha benefiċċji non kontributorji huma benefiċċji li biex ngħidlek wieħed ma jkunx ħallas jew kontribwixxi għalihom. Jur impenn soċjali qawwi ta' din l-amministrazzjoni, impenn li dejjem kien hemm, impenn li nkunu hemm mal kulħadd, imma mbagħad impenn ieħor li nkunu hemm l-aktar dawk li l-aktar għandhom bżonn.